L-għażla s-sibt li ġej hija waħda, dik tal-Partit Laburista. Kim dan il-kliem li d-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef indirizza lil folla li nġabret fl-MFCC ta' qali għall-aħħar reality Malta f'din il-kampanja elettorali. Daniel Mikallef messaġġ b'saħħtu għal kif is-sibt li ġej il-poplu Malti Wawċi se jagħżel id-destin tal-pajjiż. L-għażla qudiemkom hija waħda li s-sibt taqdu d-dokument tal-vot u tmorru tagħtu vot ta' fiduċja lil dan il-moviment. Dawk il-ftit minuti li nagħmlu fil-Kamra tal-Vot jitfgħu fuqna responsabilità kbira. Mhijiex biss kwestjoni li tagħżel gvern għal 5 snin. Hija deċiżjoni li tfassal destin ta' pajjiż. Hawnhekk huwa nnota differenza enormi bejn iż-żewġ partiti ewlenin fejn min-naħa kellek gvernijiet nazzjonalisti li staġnaw l-ekonomija tal-pajjiż u min-naħa l-oħra gvern Laburista li wettaq rivoluzzjoni soċjali kisbiet bla preċedent fejn jitlu d-drittijiet ċivili u anke tkabbir ekonomiku b'saħħtu. Fl-istess reli tkellmet ukoll il-President tal-Partit Laburista Ramona Attard fejn hija wkoll waslet messaġġ pożittiv. Dr. Attard għamlet aċċent dwar il-viżjoni ċara li għandu l-Partit Laburista sabiex jibqa' jinvesti fit-tfal il-futur ta' dan il-pajjiż. Hija tkellmet dwar esperjenza mill-kampanja elettorali fejn iltaqet ma' tifla ta' 12-il sena li għandha xewqa li ssir attriċi u anke tidħol fil-Parlament. U f'dikjarazzjoni ċara Ramona Attard qalet li l-manifest elettorali tal-Partit Laburista jiżgura li tfal bħala se jkollhom bosta opportunitajiet sabiex ikunu jistgħu iwettqu l-ħolm tagħhom f'Malta stess. Jiena lil dik it-tifla ngħidilha li bil-manifest elettorali Malta flimkien ser ikollha l-impjieg li tixtieq fil-pajjiż li tixtieq tgħix fih. U għalhekk il-messaġġ tiegħi lil dawk it-tfajliet kollha, lil dawk il-bniet, lil dawk in-nisa kollha li qed isegwuna ngħidilhom li dan il-partit qed jaħdem sabiex aktar nisa ikunu fit-tmexxija kemm fil-gvern kif ukoll fil-privat. Ramona Attard waslet ukoll il-messaġġ ta' tim maqut dak ta' tim Malta. Hawnhekk hija wkoll appellat sabiex is-sibt li ġej kulħadd joħroġ jivvota l-Partit Laburista, il-partit tan-nies u li jemmen fin-nies.